Bosta sidien ta' negozji li tul l tal-pandemija tal-COVID-19 kellhom jalqu l-bibien tagħhom temporanjament jinsabu mħasba ferm dwar kif ser ikunu qed jibdew idawru r-rota ekonomika tagħhom. F'dawn l-aħħar jiem sidien ta' negozji li tkellmu ma' Net News saħqu li qed isibuha ferm diffiċli sabiex jiġbdu l-konsumaturi lejhom, fosthom ħwienet tal-ġojellerija, żraben u amara tad-dar. Dan sforz illi l-pubbliku għadu qed joqgħod lura li jonfoq minħabba fost oħrajn id-daqqa finanzjarja li l-familji Maltin u Għawċin sofrew tul ix-xhur tal-pandemija għaldaqstant jaħsbuha darbtejn biex jixtru. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar illi mill-ġimgħa d-dieħla ser jibdew jitqasmu l-100 € vouchers lil kull resident fil-Gżejjer Maltin illi għandu l fuq minn 16-il sena. Madankollu 20 € biss ser ikunu dedikati għal dawn in-negozji u stabbilimenti li tul dawn ix-xhur ġew ordnati jissospendu xogħolhom. Meta mistoqsi minn Net News jekk dan l-ammont hux biżżejjed sabiex il-Gvern isostni dawn in-negozji kif ukoll iħajjar lin nies joħorġu jixtru, Silvio Xkembri donnu mhux inkwetat daqstant għaliex mhux l-ewwel darba li dawn il-ħwienet kienu f'sitwazzjoni simili. Kien hemm sitwazzjoni diffiċli għan-negozji tagħna. Ma ninsewx li mhux l-ewwel darba li kien hemm sitwazzjoni diffiċli għan-negozji tagħna. Intant tul din il-ġimgħa l-ħwienet u l-istabbilimenti ser ikunu qed jirċievu ittra sabiex ikunu jafu jekk humiex eligibbli jew le sabiex jaċċettaw dawn il-vouchers. Biex japplikaw iridu jagħmlu dan online u ser ikunu qed jiġu ċċarġjati euro sabiex jiftħu il-kont tagħhom.